Nilqakom għal 10 episodju tad-Daforte Vlog, is-serata t-tajba lil-kulħadd. Nirringrazzjakom tal-li tassistu għal dal-vlog u tibgħatu l-feedback tagħkom. Grazzi tal-feedback, irċevejna ħafna emails. Fil-fatt għandi naħseb għandna mistoqsijiet biżejjed biex nagħmlu 4-5 episodji oħra, però nipprova nikkaverja tnej fid-dettall kull ġimgħa. Nixtieq nfakkar illi jiena m'inhiex avukat, lajn perit, lajn notar, jiena aġent professjonali illi kważi 40 sena f'das-settur tax-xogħol u hija hawnhekk biex wieħed jibatli il-problema li għaddej minna jew qed jibża' minna jew diġà għadda minna jixxerja l-esperjenza tiegħu. U jiena mill-esperjenza li għaddejt fil-passat nesprimi l-opinjoni tiegħi illi wara da snin kollha naħseb il-professjonisti bħall-avukati, notara u l-periti naħseb jaqblu miegħi. Mela, ħanibda bl-istess bl-ewwel mistoqsija u dibattili bl-Ingliż. I am considering to buy my first home, di tajba li. However, I'm not sure if I should buy a 180,000 euro apartment or a 270,000 euro apartment. I have already checked with the banks if I can afford a 270,000 euro apartment and they said that I can. However, I'm having a dilemma if I should commit for a loan for the rest of my life until I am 65 and buy a 270,000 apartment, or if I should buy a 180,000 apartment and be debt free in 15 years. Do you think it makes more sense to buy a cheaper apartment now and then by time choose to buy something better and a bit more expensive? Dil persuna, donna persuna bil-aqal ħafna u dati għajdinna illi mar il-bank bejn il-flus li għandu u fuq l-ammont li għala da jista jaffordja jixtri appartament ta' 270,000 euro. Però hija dilemma għax jekk sa jinfuq dal 270,000 għandu il-komplement ta' ħajtu iħallas tal-appartament. Jon kella jixti xi ħaġa irħas 180,000 lisi u fa' xahar snin jaqtaw bejn flus li għandu taħt rasu bejn li jiservu l-bank fa' xahar snin jaqtaw. U qalli ma nafx sa naqbad nagħmel. Kemm hawn min jixtieq li qiegħed f'din is-sitwazzjoni ħabib tagħna. Kultant situazzjoni li konna ħafna komuni u ma situazzjonijiet fej namlu minn kollox biex bidin bekun jistgħu jaffordja jixtri xi ħaġa, let alone għandu the choice di l-għażla li jekk jażilx wieħed jew ieħor, però inti kont wieħed minn dawk li fortunati, forsi għandek professjoni, forsi għandek paga tajba bil-fors, illi tista' taffordja ħafna iktar mill-basic mill-ewwel tarġa. U jiena kull ma nista' ntik opinjoni, mhux parira, opinjoni tiegħi, forsi mhux kulħadd jaqbel miegħi di. U jiena nirraġuna hekk. Il-home loans naħseb f'Malta huwa l-iktar loan irħis li tista' tieħu bit-2.7 u 2.8 tista' tinnegozjah. L-iktar loan irħis l-irħas interessi li teżisti. Niggarantilek jien
anka fl-Europa. Mawx irħas, naħseb laqqas fl-Europa, dak ir-rati tal-interessi. U jiena nikkonsidra serjament la jiena nista' naffordja u l-bank l-eslitini lon ħafna kbar mill-bażiku peress li l-interessi huma baxxi u jiena ngħidha konfidentament illi l-inflation rate ta' Malta, l-inflation rate jiġifieri l-għoli tal-ħajja hija ħafna iktar mill-interessi tal-bank. Jiena lija personalment inħoss illi jekk tieħu lon għal 65 sena b'daw l-interessi baxxi, jiena lija l-proprjetà tkun qed tiġi irħas, ifimni issa, irħas minn kemm mill-valur li qed tixtri għallu. Xiġifieri, Mario, ma nistax nifhem kif irħas qed ninfoq 270 u ħallas l-interessi. Ovvjament hija għol, le, iva. Il-loġika iktar, però rridek tifhem illi l-valur tal-euro llum u l-valur tal-istess euro 65 sena oħra, considering l-inflation, x'tixtri b'1 euro. Insomma, ma tantx tixtri affarijiet b'1 euro. X'tixtri b'100 euro llum u bl-istess 100 euro 20, 30, 40 sen oħra, x'sa tixtri biha? Ħa tixtri ħafna inqas biha. Għal daqstant, il-valur, l-ammont li tkun qed toħroġ illum huwa ħafna inqas fil-valur ta' dakinhar. Pereżempju, x'aħna ngħidu. In-nanna tiegħi kienet xtrat townhouse ġo strada Rjal il-Ħamrun b'700 lira Maltin. Tajdu li kien kienet kienu irħas l-proprjetà. Le, ma kienux irħas għax il-valur tal-lira dak iż-żmien il-pagi kienu 3 liri u 4 liri fil-ġimgħa biex iġġemma 700 lira. Ara kemm il-paga trid iġġemma biex iġġemma dak is-700 lira. Għaliex għax b'lira dak iż-żmien kont tixtri ħafna iktar affarijiet, il-valur kien ħafna iktar minn kieku dik l-istess lira taqleba fuq euro llum li tiġi ftit iktar minn 50 cents. Le, minn ftit iktar minn 2 euros. Alright? X'tixtri llum 2 euros? Jiena niftakar il-missieri konna mmorru għand tal-grocer kien jixtri kaxxa affarijiet, kaxxa ta' affarijiet li llum bittin fuq 100 euro tal-inqas. 100 euro. U kienet tiġi 7 liri Maltin. Jiġifieri jekk ikolli nikkomperja dawk is-7 liri Maltin ta' dak iż-żmien jiswew il-100 euro tal-lum. Tgħidlix biex intħieleġ ma li rid ngħid huwa il-270,000 ħa ngħidu l-bank trid ittieħ 200,000 minnhom int. Il-200,000 illum huma 200,000 vera. Però 10 snin oħra, 15-il sen oħra, dawk il-200,000 ħa jiġu jiswew 150,000 tal-lum. Fim ċirrit najt? Jiena tal-pari, la tista ta' fordja, la tistanzi, mux ta' fordja, bej li għandek int u bej dak li għandek il-bank, li tik il-bank, tista ta' fordja tixtri 270,000. Jiena kiku l-lon iħdu full. Kwalinkwa lon għandek l-ewwel tlieta erba' snin, il-pagament sa tħossu l-ewwel tlieta u erba' snin. Però bej l-inflation, bej inti upgradejt fil-paga tiegħek, fil-liħ tiegħek, whatever it is, id-dħul tiegħek sa 5 snin oħra nispera falla u hekk għandu jkunu biex xieraq għandu jkun ħafna iktar minn tal-lum.
wara dawk li 4-5 snin li tkun ilek vered bat jaxina naf, għandi, ġiġ titfaqlu, diġa bil-propieta taħħom, għal-issa jħossuwa, jħossuħ il-lom, għandi, il-kbir, il-kbir kemmilu għamek kontrat sena, għallu joqotni esmin ċertu, kapriċi, jekk kien joħroġ u jinfuq 50 euro, illum forsi joħroġ u jinfuq 10 euros. Għaliex, għax il-porzjon li li tħallas il-bank, dak għal-ewwel u qabel kollox fil-fatt. Il-bank jagħmel l-extending order. Il-bank mhux ħajjistenni kull xa turu tħallas, il-bank jorbtok illi l-paga titħol fil-bank tiegħu f'account separat, f'current account, jew savings account. U il-bank automatikament kull xar jieħu il-porzjon li intkom ftehmtu fix-xar mingħajr ma biss isaqsik. Għaj dak il-agreement. Jiġifieri da ħajtħallas l-ewwel u qabel kollox. U iva l-ewwel tlieta sa ħames snin kwalinkwa loan, home loan. Li wieħed ieħu anke second time buyers. Second time buyers, all right? Dawk li diġa huma stabbiliti u kabru id-dar u ħadu lowl oħra bijaw li kellhom ħadu lowl. Iwa, ħajħu, però wara li għaddu dawk il-ħames snin, il-piż tal-lowl bej narġa' ngħidlek, bej l-inflation li niggarantilek jien naħseb għalkemm il-gvern, kwalinkwa gvern, mhux dal-gvern. Kull gvern li jkun qed jiggvernaw fil-pajjiż, l-rata ta' inflazzjoni li ħajajt li għandna ħadd tkun ħafna inqas minn dik hija reali. Ma nafx kif jaħdmu eżatt, però ma tagħmilx sens. Alright? Fir-realtà jiena nħoss illi l-inflation rate. Alright? Qatt ma tkun inqas minn 5-6%. Alright, jiġifieri il-valur tal-lira, is-saħħa ta' dik il-lira, kull sena qed titlef anke iktar ta' imma 6% mis-saħħa tagħha kull sena. Alright? Jiġifieri immaġina wara xahar snin li kull tilfet quasi 60%. Taf x'irid ngħid? Wara 5 snin il-pagament tal-lom tiegħek min tista' tħossu daqshekk barra l-fatt illi l-bank jerġa' jgħidlek l-option illi jekk trid wara 5 snin anke qabel tista' tmur tarġa' l-bank u tgħidlu ħabib tagħna jien id-dħul tiegħi issa huwa iktar milli kont għadtilkom 5 snin ilu. Nistgħu naqbdu il-lom li għandna u dajt per eżempju flok irid inħallas 600 fix-xar, nista' nħallas 1000 fix-xar u narġgħu nir-restructuring tal-lom kollu u l-bank se jgħidlek mela li ħabib tagħna. Għandek two choices. Jew flok is-600 titfa' 1000 euro fix-xar. Ħalli ma tintrabaġġ mill-fors. Jew kellha għaliex naqbdu l-lom, naqbdu l-bilanċ. Naħdmu fuq 1000 euro fix-xar l-lum u narġgħu u tifranka l-interessi li ma which way li tagħżel. Barra minn hekk hawn banek bħall-APS li qed għandu prodott jgħidulu A plus account. X'inhu dan A plus account? Minix qed tagħmel riklam għall-APS, però dan huwa prodott illi l-APS biss joffri jħsallum. Dan huwa prodott illi jint per eżempju għandek home loan u dil-home loan titħallas 1000 euro fix-xar. Però jint għandek il-flus żejda u jint barra il-loan account għandek bil-fors il-current account. Dak fejt your savings account, dak li fejt titħollok il-paga. U inti kull xahar di automatikament il-bank qed jieħu
il-pagamenti u kull xar, u inti qed jifdallek il-flus f'dak is-savings account. B'dal-A-plus account, l-APS jihdu in konsiderazzjoni tal-bilanċ li fadallek fis-savings u għaliex il-bilanċ qiegħed magħhom daqs li kieku qisek tajtum il-lon. Però ma tajtux bil-lon, xorta stażhom dak il-flus. Però dimment li għadhom f'dak l-account ħajnaqsulek l-interessi daqs li kieku ħallasthom għaliex għall-bank il-flus qegħdin il-bank vera ma tajtomx. Isma' din, vera ma tajtomx mill-loan account tal-post, però qegħdin fis-savings account cash ever, insomma qed jagħmlu garanzija għall-loan. Tista' tużhom u meta tużhom l-arġgħu l-interess jiġu normali. Imma dimment li għandek il-flus żejda fis-savings account, daw l-APS jieħdu in konsiderazzjoni daqs li kieku dak il-bilanċ tfajtu fil-loan account u qed inaqsulek l-interessi ta' dawk il-flus żejda li kieku ma' bank ieħor tkun qed ħallasu. Jiġifieri, it's a win-win situation. Jiena il-parer tiegħek jkun it-tifel tiegħi ngħidlek le. Idħol għall-loan il-massimu dak tal-270,000. Xejxej għandek appartament, tinsiex għandek l-appreciation value. Għaġi laqas semmejnija l-appreciation value fej il-proprjetà li xtrajt il-lum. Huwa 270,000, 10 snin oħra. Garanzija għandik. Il-proprjetà tiswa mhux inqas, mhux inqas ta' u ħanajdlek ftit ta' minn 350,000. Mela. Għandek l-appreciation value, il-differenza tal-bilanċ ekdi 350,000, hemm 80,000 oħra. Mela proprjetà tiegħek saret tiswa 80,000 iktar. Jekk tittuża dal-account tal-APS, il-flus iż-żejda m'intix qed teħel interessi fuq il-bilanċ kollu, imma qed teħel interessi fuq il-bilanċ minus dawk il-flus cash li inti għandek fl-account. It's a win-win situation. Barra l-fatt illi inti wara 5 snin u iktar jiġifieri wara 10, dak il-pis ta' pagament fix-xahar li kont ħoss fl-ewwel sena sentej tlieta meta ħadt il-lom mhux jiġri tħoss daqshekk għax id-dħul tiegħek illum il-ġurnata impruvja. Jiġifieri le tiddejjax. Mhuwiex riskju kbir dawn. Idħol għalih dak ir-riskju, ħabib tagħna, idħol għalih. Ħanaħdu the worst case scenario. The worst case scenario. Xi disgrazzjajna f'xi ħaġa barra minn fuqna u m'għadekx iddaħħal dak il-flus kollha, alright, u hemm ċertu limitazzjonijiet. The worst case scenario is illi tpoġġ il-proprjetà tiegħek għall-beħħ tarġa'. Alright. Jekk għaddew sena sentej, għandek diġà appreciation value ta' sentej. Alright. Il-proprjetà għoliet biż-żmien tbieħħa għal xi disgrazzja ġieli ġrat din xi affarijiet ma jiġrux u tixtri xi ħaġa iktar which is affordable. Però l-adiment li l-bank jista' jtik sa biex inti bej il-flus li għandek int u l-lon li tibra ta' forja 270,000, jien I would go for it minar I won't even blink an eye għaz biss intab ta' bajnija fuqha għax l-interessi ir-rati tal-interessi għaw Malta u mażgur fejjitlu home loans l-irħas fl-Ewropa. Speċjalment għal dawk li jaħdmu ġol-banek. Għaj dawk għandhom sussidju mill-bank u tarġa ir-rata tal-interessi tarġa hija irħas milli kieku mort int jew jien u ħadna
dak il-lum, l-istess lum. Mela, dik l-ewwel mistoqsija. It-tieni mistoqsija. Jiena tfajt id-dar għall-bieħ. U mal-ewwel bdew ġejjin in-nies jarawha. Wara ftit kelli offerta u saqsewni biex immorru għall-konvenju. Issa qisni qed nibża. Issa ġejt benħaltej jekk hux ser nagħmel pastajjeb u mbieħ għax għaddi ma sibx proprjetà oħra għalija. Fil-fatt għaddi nlaqas tajthom risposta biex immorru nagħmlu konvenju. X'parir tagħtini? Affarijiet li jiġru daw normali. Isek ħatitfaddar għall-bieħ. Ivi viva ħambieħa. U mbagħad xi nsib il-bieħ tagħha. You get cold feet. U għalminu, u għalminu f'dan is-settur. Jaf xi ngħid. Ħanajdek, ħabib tagħna. Jekk int sadbieħ il-proprjetà tiegħek, hemm żgur raġuni valida. Jekk int ħadt id-deċiżjoni għal din hija l-iktar ikbar żball li tista' tagħmel. Li toqgħod timmolla l-ikbar żball. Jekk int din raġuni hija valida biżejjed biex tieħu d-deċiżjoni u titfa' il-proprjetà tiegħek għall-bieħ. L-ewwel ma tittamel qabel ma ċempel l-aġenti u qabel ma titfaħħon the market huwa li taqtaħħa minn qalbek, toħroġa u tibda tara li mhux bħala d-dar tiegħek imma tibda tara bħala proprjetà. Ifhimni x'in qed nipprova ngħid. Tinqata minn oġġett personali u tiġi oġġett. Oġġett daqs li kieku kien għand ħadd ieħor. Isek mort id-dar ta' ħadd ieħor. U qed tara dil-proprjetà tad-dar ta' ħadd ieħor. Qed tara d-dar. Bl-Ingliż, iktar nista' spjegax bl-Ingliż tgħid. From a home it becomes a house. From a home, għax meta tgħix fiha u hija parti minn ħajtek, dik hija home. Alright? Hija d-dar tiegħek. Met inti tajta minn ġo fik u neħħejta minn home ġi d-dar, mela issa ma baqgħetx. Ma baqgħetx ġiet house ġoja. Issa ma baqgħetx id-dar. Issa ġiet proprjetà. Qabel ma tagħmel dik u taqbad, tneħħi ir-ritratti kollha personali hawn ħafna jdendu tat-tieġu tal-griżma tat-tifel u l-affarijiet personali tippakkjhom. Id-dar iġiba kemm jista' jkun fl-istat li inti ħatħalliha. Taqbad tippakkjhom mill-ewwel. Ħalli inti ħrixta minn ġo fik. Għax inutli, jekk inti għadek ma ħadġ dal-pass psikoloġiku, dan huwa pass. Pass psikoloġiku da. Huwa pass psikoloġiku, wiebes tal-pass. Għaj tani jisek qed tinfiret. Qed tinfiret minn xi ħaġa li sibt wens fiha, kbejt fiha, tħaqt, fraħt, kont imdejja fiha. Tiegħek, it's very personal, alright? Qabel ma taqtaħħa minn qalbek, isma' minni, tpoġġijiex on the market. Għax is-sepa ġent tal-affarijiet tiegħu jgħadimlek fuqha u meta tibda tagħmel dal-mossi and two choices. Eggerrex il-dak l-aġent. U dak l-aġent, ħana jdilek minn l-ewwel, jitfa' rimarka li inti ma tarajiex fuq is-sistema illi jgħid pereżempju l-owner mhux deċiż, l-owner filli jgħidek, ċi nagħmluhom dawax, ħalli nkunu preparati. Filli jgħidek u mbagħad jgħid mod ieħor, l-owner huwa b'idhem diffiċli biex tagħmel appuntament miegħu, u għax l-owner, eħe dawn nagħmluhom aħna dawn għandulhom remarks. Alright, dawn huma notamenti għall-aġenti. Alright? Jiġifieri jekk jien għandi 10 min nies miegħi u wieħed ġi u ħassek
jistajt xol fi s-sistema jinnizzel din rimarka u għot attent minnu daċ fil-li għajt ħaġa u fil-li sarjet uħra. U ekke morri mx norri għad id-dar barra l-nar diskrezzjoni ritratti fi s-sistema naraw kol dar remarks u ġarment insaqsi jimmur fuq minn kietibom da inqala xi ħaġa Joe, inqala xi ħaġa Charles, inqala xi ħaġa Dorian, inqala xi ħaġa u jispjega. L-aġent tal-affarijiet tiegħu ma jibdix iħossu konfidenti biżejjed illi juri l-proprjetà tiegħek, alright, li inti għandek bżonn dbieħ, għax at the end of the day narġa' ngħidha tagħmel bidu u debqa' ngħidha li ħadd ma jaqbad iqom fil-għodu da u fil-li jgħid. Ara l-lum flok nisboħ il-bib ta' garax għan biħ id-dar. Daw l-affarijiet ma jiżilux. Il-bieħ tal-propieta specialment rezidenzjali, anka dak li klimu miex rezidenzjali tijak, għarajt, fej titħol bieħ ta' propieta. Tkun ila ġejja, tkun ilek taħseb fuqha u ċirkustanzi li qiegħed fiha int, għarajt, m'hemm sa tkun ċirkustanza ta', m'hemm sa tkun xi ċirkustanza di. Illi tkun negattiva ta' tistax forsi tixtieq tkabbar, tixtieq ġinien, tixtieq tagħmel swimming pool, tixtieq ikollok fourth bedroom, jew third bedroom, tixtieq ikollok lounge ikbar ħadd entertainja, jew tixtieq garax ikbar. Ta' mhux qed nitkellmu, all right, fin-negattiv inti ħadbih għax jgħad darek marħajt li jisiru, jgħu tidbih bil-fors għax jgħad fkasta separazzjoni, jgħu kasta mart, jgħu għax il-ġirin għabdu miħak, ta' uċraw u koll u jgħazistu, jgħifiri għana ma taħsibx illi għetnaj ċaħġa ġdida jgħu għetna s-sagġera. Alright? Jekk inti id-deċidejt li ħadbih għax iċ-ċirkustanzi tiegħek hekk qed jippermettulek tagħmel, l-ewwel ma tidbiħħa u taqtaħħa, speċjalment kun id-dar residenzjali tiegħek, għax hemm ħafna emozzjonijiet marbutin magħha, tittaqtaħħa, alright? Minn ġo fik, u l-ewwel pass li għandek tagħmel biex vera tkun tajta minn ġo fik, tibda ż-żarma d-dar, ż-żarma. Mhux l-estrem ieħor, qed xorta tħallija preżentabbli fl-aħjar li tista', però l-affarijiet personali, ritratti, ritratti tiġijiet, grisbu, daw l-affarijiet illi inti ħadd toħodhom miegħek żgur u mhux importanti li tħallihom jidhru, mhux qed tgħidlek teħissu fan, jekk int sa tiħossu fan miegħek, mhux sa tiħdeħ tiżvojtaħ mis-sufan id-dar, għax inkella d-dar ħaġiba baħħ. Alright? Ħallija li għaw min jipreferijek, imma li ħallija prezentabli xorta u tneħħi l-affarijiet personali u ħafna tiżjin żejjed illi m'hemm bżonn ikun jagħtihom, però id-dar xorta qed tibqa' prezentabbli, nadifa u arjuża. Importanti. Semmejtilkom ħanġib dal-kopja tal-ktieb li għamel. Għalija xi tliet vlogs ilu. Aħna ħriġna dal-ktieb. Tips for selling your home faster and for more money. Hawnhekk hawn l-idejat mhux ħafna paġni. L-idejat u x'għandek tagħmel biex tipprepara u tbih id-dar tiegħek. Jekk tridu kopja ibatli fuq l-email li qed norikom jekk taraħ minn YouTube, jew kellha fuq vlog vlog@daforte.com faċli. vlog@daforte.com. Ibatli email, ibatli l-indirizz u mhux ta' niddejja. Nibatlek kopja id-dar b'xej. Jew hekk trid, iktar u iktar. Ċempilli jew batli email bit-telefon number tiegħek. Niġi d-dar għandek, nġiblek wieħed minn daw, fost affarijiet oħra, u nagħmilek valuation tad-dar tiegħek. Xejn, tkun taf x'tiswa il-current market value li dejjem ngħid bih
karin tal-propieta tijak. Alright? Mux senza interessi. Basta, basta ovvjament, ma titlob li bil-miktub, għax bil-miktub hemm charge. Alright? Bil-miktub ġili jkollna nagħmluhom bil-miktub, każijiet ta' qorti, każijiet ta' separazzjoni, għandna avukati li ġaluna morru nagħmlu valuations. Però dimment li ma tkunx bil-miktub, alright? Niġu nagħmlu free valuation. Anzi kważi kważi, ġeneralment, dal-affarijiet niġi jien personali. Infi toqgħod tiddejja ibatli u nġib kopja miegħi għall-ktieb, alright, kif għandek tipprepara id-dar tiegħek għall-bih. Mela. Ipprepara d-dar neħi l-affarijiet personali tiegħek, ħalli inti importanti, psikoloġikalment, tkun qtajta minn ġo fidi. Issa qed tara oġġett, issa qed tara proprjetà, ma diġ dar id-dar tiegħi, issa saret proprjetà. Meta inti wasal f'dik is-sitwazzjoni, ħadd ikun pjaċir mill-ewwel kif jiġu l-klijenti u toqgħod tajt. Madon ti diġa tnejn min-nies illum għamilt konveni fuq proprjetà li dan l-istjamana, l-istjamana. Jumejn ilu. Jumejn ilu. Mhux għax aħna bravi, mhux għax insertajna għandna klienti ġifieri ma qodx nimlew nimpressjonaw in-nies għax ħadd ieħor ma jbixxiex u aħna nbiegħu. Le, insertajna kellha klijent, il-proprjetà kienet ilha l-bih 7 snin. 7 snin. Aħna f'jumejn benija. Naġa ngħid mhux għax aħna xi bravi u waċċ u mhux bħalna. Dan kollu sales talk. Alright, u jimma naqbiċ realtà hija realtà. Insertajna kellha l-klijent at the right time, at the right moment, the price was right. Il-seat aċċetta l-prezz li aħna għaddilu li tiswa id-dar. Alright, u f'jumejn qed jinbini. Issa jekk issa tħoqgħod jaħseb il-madon fida ma bettix bir-ħisu, ma bettix b'xi bargain, stajt nixbora 10,000 iktar, stajt nixbora 20,000 iktar. This is all bullshit, guys. Ħabib tiegħi din. Seta' kien kollox. Aħna jiena ġidir mor fuq proprjetà. Nieħu n-nies tintogħġbu. Nagħtu offerta, is-sit ma jaċċettajiex, tagħmel xi siċċur oħra. Siċċur oħra fuq is-sistema, dan jiġi msallab u darhom għall-ħajt. U nbijaw l-istess proprjetà bi 30,000 inqas mill-ewwel offerta li ġibnilu. Issa jekk trid tieħu dak ir-riskju, ħu dak ir-riskju. U tista' minnaħa l-oħra tista' tiġi tajba wkoll da, tista' twebbes rasek, tajt jiena rrid 30,000 iktar. Ma rridx inbiħħa b'din offerta, irrid iktar viċin. U tista' tiġi tajba. Iċ-ċirkustanzi bħalissa jiena ngħidlek hekk għandek offerta, alright, il-bot kemm edha l-bot, poġġi bil-qiegħda, taddix kummenti, mura ħsibha, tkellem mal-partner tiegħek, tkellem ma' min trid, aħsibha sew qabel ma toħroġ id-deċiżjoni. Għax jiena nħoss illi l-offerti tal-lum huma iktar realistiċi għax sa ftit snin ilu. Konnet nejxu fisħaba, mussa l-dajja najt, konnet nejxu ġo babil, alright, ġit sija tajba, ġit periodu tajjeb, u kullħat i-profetta ruħu minna. Kullħat i-profetta ruħu minna, alright? Pero ma jfissirx li dak il-periodu u l-istess periodu tal-lum. U għodu fuq il-kelma tijaj, muwix l-istess periodu tal-lum. Biss, assistaw noħorġu barra triq, blamasta. Assistaw noħorġ barra triq, jumpejem sigaretin. Alright? Ma tistax. Da' sekk huma differenti l-affarijiet.
għazbis kajet ta' dinna mil-kantorini ta' moħna li għatiġi zmin illi barra vidrit kollok konna net u naraw xi program. Alright, jew l-aħbarijiet. Xaġa fuq iċ-Ċajna kulħadd kien jgħid bil-maskla ma wiċċu. Alright? Kollha nitqu' bihom dan l-affarijiet. Illum qegħdin fihom għana. Alright? Jiġifieri, meta jkollok offerta, studja sew. Isma' minni, studja sew. Taħroġ deċiżjoni dak il-ħin. Tkellima ma' minn għandek kellima u tkellima ma' n-nies viċin tiegħek, speċjalment li għafu ċirkostanzi li għaddej minnhom. Iċ-ċirkostanzi li ġalewk tpoġġi din proprjetà fuq is-suq u mbagħad fuq deċiżjoni. Tinsewx, l-estate agent jitħallas percentaġġ iktar ma jkun għol il-prezz iktar jaqbel għall-estate agent, però minnaħa l-oħra, l-estate agent. Hekk qed ikbar ir, għax ikun ta' kbar ir tajjeb, għax hekk il-proprjetà nagħtu mod u diġrat. U diġrat, inti qed titlob għall-argument 200,000 tal-proprjetà. U ġib bniedem, u ġib bniedem, u tak, ha, ramijielek din 150,000 naqqaslek 25% mill-prezz. U inti is-sit tajdu 150,000 ma sa ġentilek, però 170,000 nistantilek. L-aġent jaf li inti dik il-propjetà tista' titlaqa 170. U ħajjagħmel xafil ġo moħħu. U jara l-klijenti li għandu. U jara x'hekk għandu x'klijenti li jaffordjaw il-170,000. Ħalli l-aġent jekk għandu klijent li jista' jimmeċċja l-prezz tiegħek huwa fl-interess tal-aġent li jġib lek klijent ieħor u jbieħħa bil-prezz li inti lesti titlaqa. Laqas jaqbillu l-aġent ibieħħa 150,000 meta jista' jġib lek 170,000 għalhekk dak hu s-sabieħ tal-aġent. Dak hu s-sabieħ tal-aġent. U aġent tal-affarijiet tiegħu, all right, joħodhom deċiżjonijiet. U jiġi fl-interess tiegħu li jġiblek l-aħjar prezz, imma l-aħjar prezz. U hawn Malta, hawn Malta għadna maturi fuq dawn l-affarijiet. Hawn Malta, speċjalment fejn jitħu djar residenzjali, kulħadd jifforma prezz bl-emozzjoni. U għax dik bnejta jien, u għax dikha il-katusa ta' ddim minn waħda ġo l-oħra, u dikha jien naf xamilt, u dikha xin madu ma' speċja. Tiegħu kulħadd speċjali, u naċċetta l-fatt li tiegħu kulħadd jaraħ speċjali għax għamiltu int. Però, at the end of the day, tibaqgħet meżonett, tibaqgħa appartament, għarrek li bħalu. Ħansibu 10, u toqgħod tgħidli u għax tiegħi finiċet. U dawk ċuċati ħabib tagħna il-proprjetà mhux il-finish li jgħod il-finish waħda mill-inqas l-affarijiet, il-proprjetà taf x'iswa fiha il-location. Il-location l-iktar oġġett expensive fil-proprjetà fil-fatt. Meta jien nagħmel, meta jien nagħmel valuation ta' proprjetà. Il-proprjetà naqsamha fi tlieta jien. Għandek l-art, il-favur tal-art jew airspace, għax jekk huwa każ li għandek inti appartament. Inti qed tokkupa spazju fl-arja li fih valur l-iktar expensive, all right? L-airspace. Għandek il-construction biex tibnih, issa tinsiex illi tibni appartament 3 bedroom il-gudja, tibnih taslima fuq il-front u tibnih wherever il-fgura. L-istess ġebel qed tuża l-istess ħaddiema u bl-istess rata, jiġifieri l-istess prezziġi. U għandek il-finishing, u l-finishing l-istess. Finixxjaj tu hemm, u finixxjaj tu hemm, u llum finishing, x'għandek finishing. Illum flat normali, two bedroom, qed ngħidlek. Kontrattur jiswih 15,000, all right? U bniedem qed jagħmelhom, jiswa
22,000 valur mhux fil-finish u għax għandek pipe ġoli ieħor u għax għaddej blade corn u għanħar il-ekċina kienet tiswa 10,000 hekk għandek xina toħodha ġina ħatħarbata. U żajta dik u parti mill-prezz. Tinsa l-emozzjoni. Rridu naqtawa din, rridu nkunu maturi biżejjed aħna l-Maltin. Illi jekk se nipprezzaw xi ħaġa, ta' ħadd bagħdu baħna anta. Ħadd dimment li ma ssibx xi ħadd iridha bil-forzi u jrid jiskapriċċak għax għandu bżonna importantissima li dik il-proprjetà jrid jew għax forsi tbisma' tiegħu jew whatever, jew każ partikolari, imma dawn huma każi rari. Ma nistax tagħmel hekk. Mela, iddeċidejt, ħambih, ġi klient, ta' offerta tajba, ora, mill-li jidher, mill-mistoqsija li inti tibba ta' hawnhekk, mill-li jidher, ftemtu fil-prezz, all right, ta' jrid qed jiġri warajk biex jagħmel konvenju, aħna all right jew. U inti qed tellgħu diżett mhux mod konvenju. Mela, nisma, n-nisma nittrattawhomx hekk. N-nis, s-sax t-għod taħmi il-ħin tanni, s-tal-agent. Issa, ta' għanti kont laki, għax forsi ġablek t-nej minn-nis u għed minnu moġbitu. Ma' maġin għad għal-agent, ġi xie għaxar darbit, ma' xie għaxar minn-nis differenti. Ta' għod t-nala, u bat iddi għara li se għablek kappel jieġik. Ti issa t-mollek t-lbsu xil kappel. Mela, fimni, ma' nistawx namlu għeku. Allora jgħamillek il-kont la ġerġej ta' xar darbiet, bla bla bla. Allora tini, t-bieħiex, u ma tini nofs il-kommission, u. Ta' xol, tajtni għal xej, u nirrekomandaw marketing, l-emmolaw. Juħan bijaw, jgħu maħniex. U jġiru da' l-affarijiet, u għara ma taħsib li mux vera. Dil-mistoqsija. Ija realist, jġiru da' l-affarijiet. Għax minn id-deċida li t-bieħ, ma jkun iddeċidija biss minnaw u mhux minnaw. U jekk minn tista' taqta' dik il-proprjetà minn ġo qalbek u dik id-dar tiegħek ħaġġibha proprjetà psikoloġikalment, dawn l-affarijiet ħaj jibqgħu jiġrilek u toqgħod tgħidli ma tistax issib. Xi ħaġa toġbok? Bil-fors. Xejn mhux sa joġbok qabel ma taqtaħha minnaw. Għax għandek rasek mistri għandek fej toqgħod. Met inti, orajt beta u firmajt, issa, jur focused, ejja, ħanaraw x'għandi bżonn. U tibda tara, u s-sipa ġed dejjem tal-affarijiet tiegħu, minn li għandu l-esperjenza, jew kellha mexxi minn xi ħadd li għandu l-esperjenza, mexxi hand by hand, orajt, palma ma' nistijaj. Nistijaj, morru laqgħu il-proprjetà ara ma tiddilja, daqa ngħinkom jien, nidħol jien fiha. Morru uru n-nies, uru n-nies. Better a lousy appointment than no appointment. Morru uru n-nies xejxej qed tara l-proprjetà int ħalli meta qed titkellem. Qed titkellem ma' klijent, tkun qed titkellem fuq dak li għandek u tibda titlaqqa ma' dak li qed jgħidlek il-klijent. U ma dak li rajt, tiġiġi 90% ta' sales tal-aġenziji jagħmluhom dak in-nies li kienu inspektjawha oriġinarjen, dak in-nies li kienu daħluha fis-sistema l-ewwel darba. 90%. U make your sales available. X'mela? X'ma ssibx, u żgur li ssib, speċjalment jekk ikollok baġit tajjeb. U mela ma ssibx. Għatma kena problemi. Ħana jdek meta jkunu problemi. U di dejjem nsemmiha jien. Meta twaħħal f'moħħok ftit xi ħaġa bil-fors partikolari. U ma tagħtix ċans il dak l-aġent illi joħroġlok naqra mill-parametri, pereżempju, int waħħal rasek bil-fors, li titmur tgħixha. Il-ħamrun, ha, biex ta' xil għedin il-ħamrun, għan semmu l-ħamrun. Bil-fors, u l-ġed minn tistattih il-ċans li jorik wahda il-mosta għall-argumenta.
كيف استعملوا؟ لا لا خمروا بالفول بالفول. يك انت هتكون ريجيد ريجيد في البارامتر تياك وما تحلش لك نفسك تنفتح نارا انبلي تارا من تشت تكمت روحك آرا وباللي تارا ما تسويك شيء مور وارا. لاجنت التسويخ بيرسونال الهنتيو فيو المنتيو تلفوناتي انت كل ما اللوك عيدك النفسية تلات كوارتي سياسية او نفس بيشتريك اكتر من واحدة ساعتي alright من الهن ليبرو تياك alright ومور تارا خليه لاجنت يروجلوك من البارامتري كلها ليف من البارامترو تالباجيت. ċiġi firri, jifri għandek inti budget, morti l-bank, joġejt l-offiċju, għadan jitkelmu, u stabili xejna budget, stabili xejna valur, inti ta' fordja 200,000. Mela, ta' fordja 200,000, jiena ħanorik 210, 220, anka forsi 230, għax bej inneżlu s-sit, u bej titla zaħira naqra oħra jent, u ximkien u d-disa fil-nos, bej talba u bej l-offerta. Niprofaw namlu qoddisa. Pero, jek jiġi l-agent, jek jinti għandek budget ta' 200,000, u ġej l-agent ħajrek xi waħda ta' 600,000, dik parametru ngħidlu l-agent mur holiday, għax għandek bżonn holiday għad stressijat, my friend, għax ma tafx xi tagħmel, dik li ngħidlu l-agent. Imma location u tip, jiġifieri, il-post fejn, u x'tip ta' proprjetà tajjeb, hekk bil-fors jien. Mezzonet bil-forsi. Jalliħin billi jorik ġiċi appartamenti. Maġara xej, tiskanta. Ħajna dilkom storja zaħira. U mandub xiex diġaddew klet kwarti, ma nidilħi ma nafx kif jgħaddi bu għadi. Storja zaħira. Mela kena separation case. Dija verita. Kont involuti jena. Separation case u daw kienu jgħixu ta' ġorni in a villa. U daw is-separaw u kombinazzjoni daw il-ġiex klien kont il-manager, daw il-ġiex daw il-dej minnis li qed jisseparaw. Kienu klijenti tal-istess uffiċċju fejn kont nirrappreżenta jien. Però għand aġenti differenti, però fl-istess uffiċċju jien kont naf x'inhu jiġri mill-ġiex naħat. Wieħed minnhom żamm l-istess area. Però l-mara l-aġenta pittorja fl-erjas li kienet imdorrija fija. U tiskanta, tiskanta, ta' ġorni, ma' beda joġoba xejn. Aqta fej benila, my friend. Aqta fej benila. Zabba Road. Zabba Road il-fgura. Min ta' ġorni, Zabba Road iġġed daħlet fih tara għax ħallitna. Taħni għal-parametri u ħadni għataraħ xorta, daħlet fieħ u ma rridx toħroġ minnu l-post. Post bellezza, imma li dritt ngħid, x'għandu x'jaqsam ta' ġorni, sa kieku ta' ġorni morna San Ġwan, jien naf, għandna x'xar, qegħdin f'dik l-akwa ta' swieqi, braċċ, qegħdin f'dik, imma da morna Zabba Road. Għandu x'jaqsam Zabba Road Paula, għandu x'jaqsam, m'għandu x'jaqsam xejn. Però ma dak ħadet grazzja. Għalhekk ma tistax issib xi ħaġa li toġbok. U hekk hawn xi aġenti qed jarawni. Jikkummentaw fodi u hekk aġratilhom. Għax il-klijent ma jħallix l-aġent imislu l-ġiex parametri l-oħra li min qed jixtri lill-klijent. Jista jaffordja li jmissomlu. Tlet parametri għandek, il-location, il-tip u l-budget il-price. U naħseb l-unika parametru illi l-agent ma jistax jmisslek, alright, u xiex ma jixtiex, toħodni xħazin ħafna, u il-budget tijak. Jekk inti għandek budget ta' 200,000, ma jistax jorik wieħed ta' nofs miljun. Ma jistax jorik wieħed ta' 600,000, jew wieħed ta' 300,000, dak huwa
parametru illi marbutin it-tnejn kemm il-klijent u kemm l-aġent fl-imkien. Però ġiex parametri l-oħra, l-location u t-tip, ħallih l-aġent jaħdem, torbtux, torbotlux idejh, ħallih is-servizzu huwa b'xejn. Tiskanta ma xiex tieħu grazzja, qed tinsiex dar residenzjali tinxtara biss jekk il-klijent jieħu grazzja minna, anzi ankun iktar speċifiku. Dar residenzjali tinxtara wara 8 sekondi, 8 mhux 9, mhux 7, 8 sekondi li bniedem rifes l-afsa tal-bib, l-adba tal-bib. Kulla doqqas daħal ġewwa, ġewwa jiġifieri daħal fl-ewwel kamra. Hemmhekk il-klijent tinduna għax joħroġ espressjoni ma m'iniex kapaċi, m'iniex kapaċi nispjega. Tajda flok sa jagħmel mit skuża biex ma jixtrix u għax il-kamra mxattra u għax di u għax il-living room xtaqta għal ikbar u għax di u xtaqta iktar għarjuża dik mit skuża biex ma tixtrix. Da l-kontra ħajamel 150 skuża biex jixtrija. U iwa, dik nistan irrenġa hekk, u iwa, u din għamluha hekk, u iwa, u dik mhux taqra. U jagħmel 150 skuża biex jixtrija. U da kollu tiġri fl-ewwel 8 sekondi. Dik kelli każ personali jien darba semmejta fuq flok minnhom dar it-baħar iċ-ċaqbil fors u hekk qed jismani forsi jekk jitaq issa jiftakar. Darba orejtu għadda, mux wara li orejtu balla, balla propieta, spiċ ċajt norieħ, kollox li għandi bahar ċaq, anka flettijiet, sada, rrit villa, eh? Ma kelli xtorieħ, dana għatlu, issa naħli lek nofsi għamin ħajtek, u kważi rrit joħroġ li mil-karotza miexja, rrit joħroġ di kważi mil-karotza miexja. Għalli fejsa, għalli marriċ għatlu għala bibi, s-sandi konfidenza bizzejiet miegħek biex jiena naħlilek, naħlilek nofsi għamin ħajdi. Umbelu tafħalġo il-mosta. Rrit dabil fors rrit libraqaw. Baħariċċa, mux libraċ. Baħariċċa. Umbelu moddin daħlu fija, dil-bangalow. U namlu tlet sejat fija. Dakin il-ġimgħa. Is-sibt, second viewing, tlet sigħat oħra, u t-tnejn konvenju. It-tnejn konvenju. Issa ngħidlek inkomplilek l-istorja fuqha din. Ma jiġi nsemmi ismijiet, imma hekk issi qed jismani għajnduna li għalih qed ngħid. Telqet mid-dar bniela. Bniela ma nafx fejn, bniela sabiħ ħafna. Di ma setax tidra fih il-post u raġet marret xtradda l-oħra fl-istess triq li kienet qed tgħix. Issa dak inbniela villa villuna u marret raġat lura fl-istess triq. Ma xi li dan? Ħallu l-aġent jaħdem. Qed tieħdu servizz. Ħabib tiegħi, qed tieħu servizz, qed tismani, qed tarani, qed inħares lejk. Meta tuża aġent, tuħu servizz, alright, li kważi. Ħadd ma joffri da sit, qed tieħu servizz b'xejn. Litteralment b'xejn. Min jaf kemm hemm minnkom li jużaw l-aġenti, min jaf kemm tqarġu m'aġenti differenti u kull ma ħalsu at the end of the day aġent wieħed. Qed tieħu servizz b'xejn u hija ħasra kultant int il-klijent. Tagħmel tug of war. Ma l-aġent meta dan qed jagħmel minn kollox. Biex jilqitok. Inneħħu dil-kultura. Illum l-aġent tal-proprjetà m'għadux l-aġent tal-proprjetà li kontu tafu bihom u kont fih jingħid ta' 30 sen ilu. U kontu tajruħ il-cowboy u ma kien cowboy xejn ta' jiġifieri, imma niftakar rob dal-kummentijiet. Il-cowboy illum aġent tal-proprjetà jekk mhux sa jimxi ma' ċertu żminijiet, regolament u ċertu sistemi speċjalment mistera d-diela
Meta aħna irdu nkunu kollu licenzjati u hekk taħseb li hekk tieħu l-kors li jiswa mhux ħażin flus huwa xi ħaġa faċli hekk 10 minute insija jien għandi kważi 40 sena sfejn ukoll ġbajt nitgħallem minnu dal-kors. Dan mhux kors li kulħadd kapaċi jomotta. Jiġifieri meta illum il-ġurnata nista' ngħid wiċċi mill-qudiem. Alright, kważi nagħmel għalih il-bniedem li jipprova jgħid, speċjalment mis-sena d-dieħla li hawn xi aġent cowboy, taf kemm ġieli għamilt sal-offs il-lej jiena li ningrazzja l-Alla li hu online. Nirringrazzja l-Alla bil-COVID bijadi għax immaġina tagħmel dak is-sigħat kollha, nuħdu l-courses, alright, ġo xi kamra, ġo xi lecture room. Illum għandna s-sistema tħu l-kors online, alright, ġili għamil s-sija ta' fil-ħodu, alright, għax għamil modules dejjem ħirġin u titlaħħaq magħhom, u l-eżamijiet, ta' mhux eżamijiet wieħed ta', jien għamilt issa ħames eżamijiet, alright, u mhux pass mark ta' 50 time, pass mark ta' 80%. Jiġifieri, neħħuha minn moħħkom, guys, na, ħbieb tiegħi, illi aġent, u l-aġent tal-lum, huwa l-istess aġent ta' 20 sen ilu ta' 30 sen ilu. Insija, mela għandek servizz ta' aġent u wara fużah and make yourself available. Ħallih jiftaħlek il-parametri. Aġent tal-affarijiet tiegħu jaf illi l-unika parametru li ma jistax jmisslek dimment li mhux qed tikdeb miegħu, għajti oħra, eh? Kollok klient, ma jiddek il-verita. Xmur, immaġina, mur tal avukat biex jiddefendik, u ma tgħidux il-verita. Ħadd titgħallaw fl-awl l-avri, ħadd twaqqa' int, ħadd twaqqa' l-avukat tiegħek stess. Aċċajt. X'il-madod fi x'sikoloġija hi din. Mela, qed tassumu li għatt il-verità. Qed tassumu. Ħal kelma verità forsi kelma naqra. Kont open, kont onest dik hija kelma li tkunda. Kont onest ma l-aġent u stabilixxejtu, alright? Budget. Hemmhekk jaf l-aġent, alright? Illi dak huma parametru kważi fixed. Ma jistax iċċaqla. Però l-ġiex fatturi l-oħrajn, il-location u t-tip tal-proprjetà li inti tixtieq tinsiex, kien ngħidha, inti tixtieq qed tgħidu, mhux qed tgħidu x'għandek bżonn. Minn għalik għandek du. Ħallih jorik, ħallih ibabastlek il-parametri tiegħek l-iktar. The worst scenario. All right, inti qed ma l-aġent, all right, għamilt sa tej, tlieta miegħu u mhux bok xejn. Mhux bok xejn. Forsi ma kienx fruitful. Imma tħalt f'daw it-tletti djar, erba' djar li jorik. All right, right, fireplace sabiħ, għandek edeja għaddar tiegħek. Right, kċina, right, xi ħaġa, right, edeja. Right, proprjetà oħra, int qajt ma' nies. Xejn mhu mitluf ta', xejn mhu mitluf. Imma ħalli nies professjonali bħalna llum, b'ċim il-qudiem ngħid, ħallina naħdmu. Minix tal-bulli, qed tuża servizz. Jekk int se tkun avukat u ħad tipprova tagħmilha tal-avukat int, ma tibżon avukat. Ħaddejhu, ħajdek x'min, mhux ħajja tirreprezenta lilek innifsek. Ħaddih ta' bniedem studja, bniedem wasal fejn wasal illum għax għamel sakrifiċ. Ħallih jaħdem, għandek privileġġ tajjeb, jekk ma jogħġbokx, min tix se tħallas 1 cent. Imma titħalleh jadem u diri najdlek ħabib tagħna jew ħabiba tagħna. Iddeċiedek tiġbih u tħabbilx rasek bil-flus ħa joġbok xi ħaġa żgur. Alright? Imma ħalli min jaħdem. Sija, għaddiet, ħanaqlaq. Mela. Grazzi tal-li assistejtu. Ikolkom xi mistoqsijiet, suġġerimenti, xi ħaġa, whatever it is. Ibatli vlog
jew fuq il-WhatsApp imniżel ukoll hekk qed taraħ minn YouTube il-WhatsApp tiegħi 79 faċli 79 double 4 double 5 double 6 ma jistax ikun iktar faċli minn 79 double 4 double 5 double 6 alright dak huwa il-WhatsApp tiegħi. Email vlog vlog @daforte.com. Alright, dak l-email. Jew inkella fuq il-Facebook page tiegħi, Mario Fenek. Idħol Mario Fenek, tara xi dilettanti tal-muturi wkoll, jiġifieri jekk taraw xi mutura fil-page, għajdaku. Alright, u bat li private message. Ibat komment, whatever li trid, mistoqsija, suġġeriment, xi ħaġa. Alright, aqbad u bat li jien iwieġbek u ngħidlek meta ħadd idher ukoll. Jiġifieri daġġiex mistoqsijiet li għamiltilhom diġà fżati minn batomna li ħankun qiegħed tiddiskutihom. Mhux iweġibhom, niddiskutihom u nagħti l-opinjoni tiegħi. Għal min qed jarada fuq YouTube. Napprezza jekk tafas dik il-subscribe button, hemm dik il-qampina tafasha wkoll. Alright, ħalli kull darba noħorġu video. Tiġi fi email żgħar minn YouTube xejda u l-affarijiet, m'intix ħatħallas xejn. Alright, tajt, ara, da forti ħarġu vlog ieħor, ħanarah. Alright, jew kellha titirreferi għal vlog ta' qabel. Hemmhekk qegħdin, mela, tista'. Tista'. Jo tidħol fil-YouTube channel ta' da forti u hemm il-vlogs koll hemmhekk. Jew inkella jien għandi YouTube channel tiegħi personali. U l-vlog li għadda u ta' qablu edin fieħ. U ovvjament dan u ta' qoddimu ħajkunu fih ukoll. Però jekk tittarhom kollha li l-ewwel ħamsa kienu l-ewwel erba' jew ħamsa kienu ma kinux diskussjonijiet bħal din. Qegħdin fil-YouTube channel ta' da forti. Jidħol araw hemm erba' proprjetajiet bih, videos ta' proprjetà. Alright, u għamlinna like u jinnna fu subscribe u dik il-qampina fasa. Alright, infakkar ukoll is-sistema li għana tal-MaxForte. Aqla li jira magħna, kun taf bi proprjetà għal-bieħ, għal-kiri, jew għat-twellija, idħol www.maxforte.online. Naġan nirrepeti www.maxforte.online issib erba' lines timla l-email address tiegħek. Mhux ismek l-email address tiegħek. Alright? In-number tal-owner tal-proprjetà li għandha l-beħ. Alright? X'in il-proprjetà, terrace house, flat, garage, whatever it is, u l-location. Location mhux indirizz, Rabat, Msida, Hamrun, Ħar Ormi, whatever. Dawk biss, tip anonimu. Jekk inbijaw aħna għandek parti mill-commission. Jekk ma tixtider, nittibbatu għomlok PayPal. Li ġifieri, jekk tittider aħjar għax nidlek ritratt ukoll. Alright, qed intuk iċċekk. Qishek qed tieħu biljett tal-lotterija mingħajr ma tħallas għall-biljett. M'hemmx titlef. Tista' tilaħħam il-mobile ġiex minuti xogħol. Alright, mhux sa tiswik assolutament xejn. L-inna tkun għattejna, tkun għattejna il-klijenti tagħna, taf li għadha pitata tkun il-klijenti stess tagħna. Alright, għanna x'noru iktar, għanna ta' x'noru ta' jiġifieri. Imma iktar ma jkun hemm għax il-proprjetà dejjem tinbidel, alright, u tista' taqla' parti mill-commission flok ħadha ħadd ieħor, ħadd int, x'għandhom istess flus noħorġu. Hekk ma tix tidher, toqgħod tiddejjaq xejn. Aħna nibatu għomlok PayPal, jiġifieri dak l-email address. U PayPal, istess ħaġa. It's free of charge u nibatu għomlok hemm. Mela, narakom il-ġimgħa d-dieħla. U daf xi ħadd irid jixtri jgħid bih il-proprjetà, għajdu li jiena nagħmel piċir naqdikom, narakom bħallum ġimgħa fl-istess ħin, fis-seba' u nofs, good evening insejrnielkom u narakom bħallum ġimgħa. Grazzi guys, thanks for watching. Ciao.